Hemm nazzjonalisti u laboristi li batu minn problemi ta' saħħa mentali m'għandniex nippolitiċizzaw dal-qasam, imma għandna nistennew gvern jieħu inizjattiva u aħna lesti nagħtu l-għajnuna tagħna. Qal il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tas-Saħħa Mentali Mario Gallia waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula ġew preżentati 18 il-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jiġu impjegati psikologi, social workers u psikoterapisti wara numru ta' professjonisti telqu mill-qasam tas-saħħa mentali. Jiżdiedu r-riżorsi tal-Uffiċċju tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali. Jiżdiedu s-sodod psikjatriċi fl-isptar Mater Dei permezz ta' bini ta' swali ġodda fil-footprint ta' Mater Dei stess. Jinbena unit bl-aħħar teknoloġija medika għat-tfal u l-adolescenti bi problemi ta' saħħa mentali li m'għandux ikun fl-isptar Monte Carmeli. Tiżdied il-kura tas-saħħa mentali fil-komunità. Jinfetħu aktar kliniċi u day centers għal persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Għandha ssir strateġija nazzjonali għal prevenzjoni tas-suwiċidju. Issir diskussjoni matura u responsabbli dwar kif jistgħu jkunu prevenuti s-suwiċidji. Jerġa' jitwaqqaf il-Crisis Intervention Team li ġie żarmat minn dan il-gvern. Isir support line għal pazjenti li jkunu qed jikkonsidraw li jagħmlu suwiċidju. Issir Zero Tolerance Campaign dwar l-istigma tal-mart mentali. Isiru kampanji ta' edukazzjoni fl-iskejjed dwar is-saħħa mentali. Jitwaqqaf unit iffukat li jagħti appoġġ u għajnuna l-qraba ta' pazjenti bi problemi ta' saħħa mentali. Ikun hemm mental health policy f'kull post tax-xogħol. Issir kampanja ta' prevenzjoni dwar kif jista' jiġi evitat mart mentali. U jsir screening fl-iskejjel biex jiġu identifikati persuni b'sinjali ta' diffikultajiet ta' saħħa mentali. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi wkoll li kull kunsill lokali jkollu kunsilli responsabbli mill-ħidma ma' problemi ta' saħħa mentali, filwaqt li jkun assigurat li jkun hemm support housing b'xejn għal persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Meta ndirizza lill-medja, il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Stellini saħaq li kull kandidat elett se jkun qed jaħdem fl-Unjoni Ewropea biex il-Maltin u l-Awċin jingħataw kull għajnuna possibbli f'dan ir-rigward. Kulħadd għandu jkun konxu li kull persuna fis-soċjetà f'kull qasam anke fil-politika jgħaddu b'mumenti diffiċli u jridu jiddiljaw ukoll ma' s-saħħa mentali fuq livell kontinu. Il-kandidat Frank Psajna saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkun il-vuċi tal-persuni bi problemi ta' saħħa mentali li ħafna drabi ibatu fiskiet. Partit Nazzjonalista proattiv illi mhux qed jistenna iż-żmien tiegħu li jkun fil-gvern jew inkella dejliet elezzjoni ġenerali biex iressaq dawn il-proposti, imma qed iressaqhom issa biex dak li jkun jifhem jixtar x'inhuma l-proposti tal-Partit Nazzjonalista u qed jitama wkoll li l-Gvern ċentrali jagħti każ dawn il-proposti. Preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll żewġ kandidati għal kunsilli lokali, Charmaine Aquilina l-Marsa u Alan Sajt kandidat għal Rabat.